Nhar it-tnejn se titressaq mozzjoni għall-ewwel qari biex ikun emendat l-att dwar l-MFSA. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Xkembri li spjega li dan il-pass se jsir wara konsultazzjoni pubblika li saret f'Awwissu. Eventwalment ħajkun qiegħed iġib numru ta' tibdiliet, fosthom eventwalità l-introduzzjoni wkoll ta' CEO kif ukoll tibdil ieħor fih dan l-MFSA sabiex l-istess awtorità issa tkun lesta li tilqa' l-industrija ġdida, industrija li naħdmu fuqha dawn l-aħħar xhur fejn hemmhekk qed naraw żviluppi wkoll il-mod kif ħajkun qegħdin naħdmu wkoll is-servizzi finanzjarji. Pass bħal dan se jsir biex jaġġorna ma' żminijiet tal-lum bl-iżvilupp li qed isir kontinwament. Is-Segretarju Parlamentari Xkembri nnota l-ottimiżmu fil-qasam tas-settur finanzjarju u l-gaming f'pajjiżna fejn iktar kumpaniji jaraw li dan is-settur se jkompli jikber. Innota kif dan se jkun kruċjali biex ikompli jkabbar l-ekonomija f'pajjiżna u jġib niċeġ ekonomiċi ġodda. Dan tħabbar f'inaugurazzjoni uffiċini ġodda tal-kumpanija tas-settur finanzjarju Trimer fl-Imrieħel, kumpanija li bdiet 30 sen ilu bi ftit ħaddiema u llum evolvit u b'amalgamazzjoni ma' kumpanija oħra lokali f'Marzu li ġej se tara 45 ħaddiem jaħdmu f'dawn l-uffiċini. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija qal li mxew pass wara pass fejn minn żewġ ħaddiema din il-kumpanija kibret għal 45 ħaddiem. Ħassejna bl-industrija tikber kif qiegħda kellna bżonn uffiċini tailor-made għalina u dan kien il-ħolma tiegħi fejn issa żewġ uffiċini separati ġejna f'wieħed u lesti biex nilqgħu l-isfidi għal quddiem.